Is-sena li għaddiet infrastruttura Malta ħawlet 22,162 siġra, jiġifieri medja ta' 60 siġra kuljum. Dan sar b'investiment ta' 4,400,000 euro. Dawn is-siġar warbu xelli tħawlu f'35 lokalità madwar il-pajjiż. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge fi ġnien Joseph Farrugia f'Ħaddingli fejn qed isiru xi xogħlijiet minn Infrastruttura Malta. Il-Ministru Burge innota kif l-istess żona fejn hemm il-ġnien kienet art għall-iżvilupp, iżda minflok sar spazju miftuħ biex jitgawda mir-residenti u dawk li jiffrekwentaw iż-żona. Infrastruttura maħniex nitkellmu biss fuq it-toroq, fuq il-proġetti l-kbar, imma qegħdin ukoll nintervjenu fil-komunitajiet billi noħolqu spazji miftuħa ġodda bħal f'dan il-każ hawnhekk ġewwa Ħaddingli, imma wkoll fuq kollox qed ninvestu fit-tħattir tagħhom. 4.4 miljun euro, is-sena l-oħra biss iktar minn 22,000 siġra ġdida bis-sistemi tal-irrigazzjoni għaliex nafu kif ħafna drabi il-problema kienet mhux li ma jitħawlux is-siġar ma li mbagħad ma jissaqewx u ma jibqgħux jieħdu ħsiebhom. Dawn huma xogħlijiet importanti illi żgur qed ikunu apprezzati mill-komunitajiet differenti. Ian Burge semma wkoll kif bl-inizjattiva ta' forestazzjoni fuq livell nazzjonali issa żdiedu aktar minn 42,000 siġra u 38,000 arbuxell f'postijiet urbani u rurali differenti minn mindu tnediet l-inizjattiva msemmija fl-2019. Din l-inizjattiva ġiet estiża wkoll fil-Gżira Awċija. Intqal ukoll li fl-2020 l-Aġenzija Infrastruttura Malta kellha tissostitwixxi l fuq minn 1,000 siġra li jinsterqu jew ġew ivvandalizzati.